Il-politika tal-Partit Nazzjonalista tpoġġi lil persuna fiċ-ċentru tagħha. Din hija politika li ħaddan il-Partit Nazzjonalista fl-istorja tiegħu u li fuqha tikompli jibni l-politika l-futur tiegħu tal-pajjiż. Spjega dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'intervista ma' dan l-istazzjon qabel il-Festi tal-Indipendenza li se jibdew nhar it-tlieta 16 ta' Settembru. Ħdimna l-indipendenza ta' pajjiżna illi sarfet fl-indipendenza tal-persuna u llum iċ-ċittadin Malti għandu drittijiet, għandu esperjenza ta' ħajja, għandu kwalità ta' ħajja ferm iktar tajba grazzi għal politika tal-Partit Nazzjonalista. Mela jien l-ewwel net primarjament nemmen fiċ-ċentralità tal-bniedem, tal-persuna li dik qiegħda l-focus fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħi. Issa minn dik mbagħad joħorġu l-frjaj tal-politika li aħna nimbuttaw bħala partit. U kif kelli nasarhom fit-tlieta. Mela opportunitajiet għal kulħadd, minu vulnerabbli inġibuh il-qudiem u poġġuh fiċ-ċentru ukoll, mhux nitilqu ħalrieħu u li nirrispettaw il-fatt illi aħna parti minn soċjetà. Dawn huma l-pilastri tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil spjega li bħalissa l-Partit Nazzjonalista qed iwettaq bidliet li huma l-pedamenti biex jerġa' jsir alternattiva effettiva għan-nies. Tkellem ukoll dwar il-policy fora li twaqfu fl-aħħar ġimgħat bilan li l-Partit Nazzjonalista iwettaq politika minn nies għan-nies u tkellem ukoll dwar il-bidliet storiċi li ġab il-Partit Nazzjonalista bil-kisba tal-indipendenza u dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea li waslu għall-indipendenza tal-persuna. Simon Busuttil għadda wkoll messaġġ lil pubbliku biex jipparteċipa fil-Festi tal-Indipendenza fuq il-Fosos tal-Furjana li din is-sena jfakru l-50 sena mill-kisba tal-indipendenza. Anki jekk aħna qegħdin fl-oppożizzjoni, aħna ridna xorta waħda niċċelebraw u nagħtu sem tagħna ċelebrazzjonijiet tal-50 sena anniversarju tal-indipendenza. 50 sena huwa anniversarju sabiħ. Għandna biex niċċelebrawh u għandna għaliex niċċelebrawh dan l-anniversarju għaliex għandna għalfejn inkunu gburin. Kull min kien qiegħed hemm 50 sena ilu, kull min jaf illi l-indipendenza tagħtu ħafna għax poġġietu fiċ-ċentru tal-ħidma politika u bbenefika mill-politika tal-Partit Nazzjonalista għandu jiġi jiċċelebra magħna fuq il-Fosos tal-Furjana u jħossu gburi illi jagħmel dan fuq kollox bħala Malti. Għaliex l-anniversarju tal-indipendenza hija anniversarju ta' dak li għamlitna Maltin. Alessia Bsajla Zammit, Net News.